Il-Falcon Funds li tiegħu l-eks Ministru Tonio Fenek huwa direttur kienu qed jittamaw li jannullaw deċiżjoni tal-Aġenzija Żvediża għall-Pensjonijiet permezz tal-qorti. Iżda dan kien kollu għal xejn għaliex il-qorti fl-Iżvezja ma tatx raġun lil fond investigat l-involut fl-amministrazzjoni tiegħu hemm l-eks Ministru Nazzjonalista. Kien f'Ġunju li f'deċiżjoni deskritta bħala storika, l-Aġenzija Żvediża għall-Pensjonijiet neħħiet il-fond ta' Tonio Fenek mill-pjattaforma tagħha. Dan minħabba aġir li allegatament kien wieħed frodulenti b'metodi li qajmu dubji kbar intużaw biex miljuni ta' euro ta' pensjonanti għaddew għand il-Falcon Funds minn fondi oħra. Il-każ għal interess kbir fl-Iżvezja tant li ġurnalisti ewlenin ġew Malta jinvestigawh. Kull darba Tonio Fenek iddefenda l-emil tal-kumpanija tiegħu. Il-pożizzjoni tagħna li ma naqblux mad-deċiżjoni li ħadet l-Aġenzija. L-Aġenzija mhix awtorità, hija kontestabbli u l-intenzjoni tal-Board li nkontestaw dik id-deċiżjoni fil-qrati ta' Sweden għaliex inħossu li hija deċiżjoni inġusta. Id-deċiżjoni tal-qorti fl-Iżvezja ngħatat it-tnejn li għadda biex fost oħrajn Falcon Funds iridu jroddu lura wkoll il-fondi li laħqu l-240 miljun euro. Min kummenti esklusivi li kiseb One News fl-aħħar ġimgħat, l-Aġenzija hija determinata li dan isir anke jekk lesta tiddialoga dwar il-metodu. Dan huwa każ li seta' kellu implikazzjonijiet serji fuq is-settur tas-servizzi finanzjarji f'pajjiżna, kif wara kollox kellu jammetti l-eks Ministru nnifsu. Hija xi ħaġa tajba s-servizzi finanzjarji ta' Malta di Tonio. Ħaġa ħażina ħafna. Bil-każ diġà meqjus wieħed serju. Sem Tonio Fenek, eks Ministru ta' Gvern u deputat parlamentari, il-mistoqsijiet kibru u fl-Iżvezja b'mod partikolari il-każ għadu jkun segwit b'interess li ma bħalu.